fija qabel ħalli Inselmilkom, sinjuri, nilqakom għal shooter. Jekk insibu xi ħaġa interessanti x'tibatulna? Shooter dan użandokom. Issa inti komparit li biex titqu iktar. Meta tarawna kulu il-ħaribu. Kun sinna sħiħa ta' ħaribu mill-Olanda illi kien fija it-traċċi tal-marjuwana tal-ħaxix. Allura terġi tindabar lura. Għalek den ferħanin kull min jkoll ħaribu? Indaħħom ħafna. Mux hekk, ma kif indunaw? Nies bdew somjum dardrin, jiddomu jiddardru. So, l-expiry date għandekun kienet sa January 2026, ma stax għal tiħut nejt li ta' ma tatix kas iktar expiry date mbaħ tiġi ħaramejiet. Ma kien ġabnu ta'? Għaw Malta wkoll? Ta' Malta serħu raskom. Zik, kon ġabu nixxerba kien. Ejja kiesa, ħajja għanna raw l-ewwel biċċa xogħol xi titkessa. U jiena xommula u jiena nazzjonalist. And I'm his best friend. Iwa, għasna xten xiru il-papa sandu l-Father's Day. U kamilna taħt il-libra għasanna bżon xej, kollu xanna. Isma bejnietna nkaħna ta' kollu xandu l-papa, imma press li għedin taħt il-libra ma najdu biex najdu dejja mill-li aħna batuti. Naħseb nafsen xiru. ċat ixilu. Dik li tabbab ma' udnejkek biex tqabbada mal-mobile irrettu. Xrettu, dik Bluetooth ma jizistux red. Wara nisten xiru blu, għaxak nxiru blu musta jilbisa, il-papa ma jħobx il-besa. Jien taf xħan ixtiru papa tijaj. Sisti xiru. Għax papa tijaj huwa iffittat fid-darts, għan ixru set darts, għax kem jirbaħ. Jirbaħ? ħafna. Tajjeb, għax li kun nazzjonalistu jkollok biex teda, tista' tirbaħ f'xi ħaġa oħra jar, għax mal-partit balu biex jirbaħ. Min għalilek di ġox missierek, għax ma tixxilu xtorta l-missierek. Torta tħaxxinu. Ejja, ma klaburisti xob jiffanga u jiekol bħafna tiħla. Jien ma nafx kif jisejħu li l-għu fużum ħabib dan. Għax il-bib kultant hekk iktar ma kun oppost, iktar taqbel. Ħajra mor ftit etikett. Market. Inselmilkom jiena Raymond Marquette, il-king tal-etikett. That's my cat. Oh, she's on heat, she's on heat. And that's my wife, Yvette. Tejx kemm id-doqqu il-klarinet, u ngħidilkom jien, she's not on heat. Iwa, Sur Market, se tallimna l-lum. Lilek xiex int bot u majjal u animal ta' soċjetà. Tajt qalbi minnek Sanders, tajjeb. Pero l-pubbliku in ġenerali nħoss li għandi nalmu, tajjeb, għamur fuq dawk iż-żgħażagħ ta' 25 sena jew taħt. Aqbdu l-mobile phone u ġembuh. Għax ma naf jekk qed tinnota Sanders. Sander jimmina l-esse. Skużani, Anders. Kompli. Dawn iż-żgħażagħ jekk tipprova tagħmel diskursata magħhom laqqas jagħtu kasek x'jagħmlu kif tkun ħadd kilemhom tiġihom it-tentazzjoni u jaqbdu l-mobile u jibdew itektku Sanders. Veru, vizzju. Vizzju ikraħ bħal tiegħek. X'inhu tiegħi? Li tnaqqar immiħlek u tiegħu. Mo vera xejn di tibqa' tajdieri ħasra. Allura x'tissuġġerixxi da żgħażagħ eżempju? Sibu hobby. Imma ta' kont żgħir kont imur naħsel karozza, kont imur ngħin xi ħadd, nimxi b'kelb, nieħu mixi fil-kampanja u ma nieħdux il-mobile magħna. Veru dik. Anka meta tmur ġo restorant xi date, il-mobile. X'tambih f'idejk, mal inti qed tħallas il-flus biex qed mal-persuna oħra tikol xi ħaġa tajba tajt xi kelma tiflert, mhux veri vet. Imbagħad qiegħed fuq il-mobile. Le! Immaġina lilek innifsek ġobbu s-sieqa ma dik il-persuna u m'għandek bżonn distrazzjonijiet. Iffoka fuq il-persuna x'parti mill-etikett u li ma tużax il-mobile. Itfaw silent u itfaw taħt il-bank fil-handbag. Imma mhux fidejk. Grazzi, sona, għal darba kważi bil-miegħek kollox, immaġina. Qed nieħu pjaċir li qed titgħallem majjal. Thank you. U jiena Raymond Marquette, ir-re tal-etikett, etikett, għedek li ftit ma importax. U that's my
cat. That's not my cat. Hey! That's my cat with another cat. They're making out. Hey, yeah, stop it! And that's my wife, Yvette. Yvette. تحب تدق الكلارينات. أهير نقف هناك نسلملكم تنت. Aħna tal-wan. U dak kien kollox għalikom nisperaw li ħattu pjaċir, jekk taraw xi ħaġa ibatu lna hawnhekk. Saħħa ta' għada.